Inselmulkom u mill-Marsa meħdej il-proġett ta' 7 flyovers nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Ninsabu fit-tielet ġimgħa ta' Settembru u naħseb illi hemm minnkom il-jum ħerqana biex jgħaddu għall-ewwel darba minn fuq il-flyover. Tajjeb illi ngħidu li ħaniftħu 2 minn 7 flyovers li eventwalment ħajkunu qed jiffurmaw parti minn dan il-proġett. Ekku, fil-fatt dal-waqt, sinjuri, se jinfetħu l-lum għalhekk ġejna hawnhekk biex kunu tistgħu tiffamiljarizzaw ruwieħkom ma' daw il-flyovers tajjeb illi kif qalden huma parti minn 7 illi x'in ħajjingħaqdu kollha f'daqqa se jeliminaw darba l dejjem daw l-imniefaħ ta' traffic lights tal-addolorata. Din li qegħdin fuqha bħalissa hija l-iktar flyover wiesa. Bħalmu qed taraw il-gvern ta' din il-flyover eventwalment ħadd tiġi maqsuma f'erba' lanes u mbagħad iktar ma titla' l fuq ħadd tkun qiegħda tinqasam f'żewġ flyovers separati, żewġ korsijiet fuq kull naħa. Mela wara hawnhekk fejn darba kien hawn ix-shipbuilding bħalissa huwa impjant hija fabbrika pratikament tal-konkos illi ntużat biex saret il-gverta ta' din il-flyover li qegħdin fuqha u anke ta' dawk illi ġejjin minn hawn ftit ieħor. Kif qed taraw dal-impjant huwa tefa ta' ġebla il-bot mill-flyover u hemmhekk saru 3 impjanti temporanji. Wieħed għall-konkos, ieħor għat-travi u l-ieħor għall-asfalt. Barra minn hekk fejn ikun possibbli l-materjal li jitħaffer qed jiġi riċiklat billi jerġa' jintuża għal pedamenti minflok jintrema fil-barrieri. U propju minn hawnhekk ħatkun qed tibda t-tieni flyover illi ħankun qed inżanżlu minn hawn ftit ieħor. Tajjeb illi ngħidu illi din hija l-iktar flyover li tinsab fil-għoli. Tant qiegħda fil-għoli illi taħta għaddejjin flyovers oħra. Il-liwja ta' din il-flyover saret minn travi tal-azzar illi ġew iffabbrikati fit-Turkija. Din it-tieni flyover l-iskop tagħha huwa li twassalna minn triq Giuseppe Garibaldi lejn triq Aldo Moro. Iżda sal-aħħar ta' Jannar sakemm jinfetħu wkoll iż-żewġ flyovers li jmiss, dawn se nużawhom bil-kontra biex minn triq Aldo Moro immorru lejn Ħalluqa u l-ajruport. Propjament din hija r-rotta li mbagħad se jaqdu flimkien it-tielet u r-raba' flyovers illi minn hawn ftit ieħor Infrastructure Malta wkoll se jkunu qed jagħtu il-gverta tagħha. Kemm nifhem il-gverta huwa l-wiċċ. Bħalma tistgħu taraw ħafna mill-kolonni u mill-istrutturi li ser jitpoġġew fuqhom il-żewġ flyovers li jmiss huma diġà qegħdin f'posthom. B'hekk nistgħu ngħidu li 35% tal-proġett huwa diġà lest. Il-proġett qed jiġi finanzjat mill-Unjoni Ewropea u ħajjiswa b'kollox 70 miljun euro. Wara li jitlestew it-tielet u r-raba' flyover ikun jonqos li jsiru 3 oħra biex kollha flimkien daw se joħolqu konnessjonijiet diretti kemm lejn it-Tramuntana kif ukoll lejn nofsinhar bejn triq Aldo Moro, vjal Ser Pol Boffa, vjal Santa Lucia, triq Giuseppe Garibaldi u triq il-Marsa lejn Ħall-Qormi. Inti kif mort? Tajjeb, jiena l-impressjona ruħi ħafna f'dawn l-affarijiet. Imma nistgħu ngħidu li daw kienu l-Infrastructure News din il-ġimgħa infakrukom like fuq Facebook u subscribe fuq YouTube. Ekku, insomma, użaw is-social media kollha ta' Infrastructure Malta anke biex tkunu tafu fejn hemm it-toroq magħluqin u biex ma jkollkomx inkonvenjenti. Sa tant, saħħa u niltaqgħu darba li jmiss.